Tlesta l-proġett ta' restawr estensiv fil-Knisja tal-Ġiżwiti l-Belt. Il-proġett sar b'investiment ta' 5 miljun euro minn fondi nazzjonali u dan kien jinkludi wkoll restawr tal-oratorji, tal-bejt, tal-kopla, tal-kappelli, tal-kampnar u tal-faċċati tal-Knisja. Il-Knisja tal-Ġiżwiti l-Belt meqjusa bħala waħda mill-aktar ġawar importanti tal-wirt kulturali u reliġjuż Malti u din il-Knisja reġgħet ingħatat il-ħajja bil-proġett ta' restawr. Kif spjega l-perit Mark Azzopardi mid-Direttorat tar-Restawr u l-Preservazzjoni, fl-2015 kien tnieda l-ewwel parti tal-proġett u minn hemm mexa fażi biex xogħlijiet ta' restawr inkludew il-ħitan u s-saqaf, it-tiswija tal-ġebel u l-balavostri, twieqi, illustrar tal-art tal-irħam, sistemi elettriċi u sistemi moderni tas-sigurtà. Knisja kienet mitluqa kien jidħol ilma fi żmien u parti minn interventi tagħna kienet li naħdu ħsieb il-bejt. U allura stajna naslu fuq ġewwa, naħdmu xogħol fuq ġewwa. Allura bdejna nifmu ftit xaw taħt iż-żeba li kienet saret bejt ieħor fis-snin 2000 u bdejna naħħuha, nifmu x'kuluri kien hemm u għamilna rġajna żeba ġdida. Ibbażata ftit fuq dak li sibna. Allura sar xogħol fuq il-volti, sar xogħol fuq il-koppli minn barra minn ġewwa u l-ħitan. Ir-rettur tal-Knisja tal-Ġiżwiti Don Nicholas Duble qal li dan hu post sinifikanti għall-istorja ta' Malta. L-idea tagħna hija li aħna nistaraw dak kollu jfisser dan il-bini. Dan il-bini huwa l-bennina tal-Università tagħna. U għalhekk permezz tal-programm kulturali li għandna wkoll qed diġà qed nagħtu spazju liż-żgħażagħ tagħna biex jesprimu t-talent tagħhom biex dan il-bini wkoll jibqa' jesprimi l-funzjoni tiegħu li għalhekk twaqqaf funzjoni formattiva u reliġjuża u jibqa' jesprimiha anke bil-mod kif jitlob minnu fid-dinja tal-lum. Fl-2021 twaqfet fondazzjoni biex tieħu ħsieb li l-Knisja tibqa' mhux biss monument imma spazju ħaj li jservi lill-komunità, kif spjega l-President tal-Fondazzjoni tal-Knisja tal-Ġiżwiti David Camilleri. Dr. Camilleri spjega li l-Presidenza ta' din il-fondazzjoni talterna bejn Stat u Knisja. Il-Ministru għall-Kultura, l-Artijiet u l-Gvern Lokali Owen Bonnici qal li x-xogħlijiet ta' restawr jikkonfermaw l-impenn kontinwu biex il-patrimonju nazzjonali jitgawda minn ġenerazzjoni għall-oħra. Letteralment tajna l-ħajja mill-ġdid lil din il-Knisja ta' valur storiku u imprezzabbli illi qabel beda r-restaw kienet fi stat letteralment ħażin ħafna. U allura bis-saħħa dan ir-restawr irxoxtajna dan il-wirt storiku tant sabiħ u tant importanti għal Maltin u l-Awċin. Il-Knisja tal-Ġiżwiti l-Belt se tinfetaħ għal pubbliku fit-tmiem din il-ġimgħa b'qudiesa speċjali nhar il-ġimgħa fis-6 ta' filgħaxija li se tixxandar ukoll fuq TVN Plus.